Emilia għandha dress. Naħseb li tawila n-nurses. Kemmi nice. Xejwila Emilia. Naqa minn hemm ħin. Ħallejna 3 ta' wara nofsinhar idoqqu u erħejnila lejn ir-raħal ċkejken ta' Ħalsafi biex niltaqgħu mal-familja Kakija li fawissu tas-sena 2011 kellhom it-tewmin Petru u Emilia Marie li twildu 3 xhur qabel iż-żmien. Kienet esperjenza kera u sabiħa fl-istess ħin, fis-sens li inti għandek l-ewwel żewġ tfal tiegħek, konna jina nistennewhom ovvjament, però itqala spiċċa daqsxejn b'toma qarsa għal fatt li twildu ta' 27 ġimgħa li jiġi 3 xhur eżatt qabel iż-żmien, kellhom jitwildu f'Novembru twildu f'Awwissu. Ma rajthomx, ma ħaddadhomx miegħi l-om meta twellet it-tfal dik li tiftakar li taħseb fiha li kif jitwildu ħadħaddanhom magħha. Wara din l-esperjenza l-missier ħass li għandu jagħmel xi ħaġa ħalli dak li għaddew minnu martu u liedu jevitaħ minn fuq ġenituri u tfal oħrajn. Fost kliem ta' tifħira l-istaff tal-MPICU fl-Isptar Mater Dei, il-familja Kakija jqisu lil dawn il-ħaddiema bħala it-tzijiet ta' wliedhom. Flimkien ma' martu, Rodrik iddeċieda li jwaqqaf il-fondazzjoni għal pitfall. L-ewwel proġett li tħanna li flimkien mal-Ministeru tas-Saħħa u mal-Isptar Mater Dei huwa li nixtru cooling cap system, din hija teknoloġija li żviluppat ftit ta' snin ilu, iżda ġiet ċertifikata li taħdem f'dan l-aħħar snin bażikament minn informazzjoni li ġibna mill-istess staff tal-MPICU diġà titħaddem kemm fl-Ingilterra u kemm fl-Istati Uniti u meta urejna x-xewqa li nagħtu kontribut l-isptar mill-Fondazzjoni għall-Pitfall, issuġġerixxewna nixtru dan l-equipment. U fil-fatt l-ewwel proġett li ħad għall-Pitfall ħajkun propju dan. Fi żmien li ġej se jsiru diversi avvenimenti għal min jixtieq ikun ta' għajnuna u sosten għal Fondazzjoni għall-Pitfall. Ġenituri bħalna jqattgħu xhur hemmhekk ġol isptar. Wieħed jifhem il-fatt li l-ħajja ma tistax tieqaf u x-xogħol huwa bżonn już. Imma fl-istess ħin huwa qafsa ta' qalb li tħalli wliedek f'dan id-dipartiment pjuttost intensiv, fil-fatt huwa l-intensive care unit tal-babies, u fl-istess ħin tmur għax-xogħol. Waħda mill-proġetti li forsi l-qudiem nistgħu nimbarkaw fuq u jkun il-fatt illi daw il-ġenituri ngħinuhom through l-employers tagħhom illi jkun jistgħu jibqgħu disponibbli ma' tfal u fl-istess ħin aħna nkunu ta' kontribut lill-employers billi nħallsulhom il-leave tagħhom.